kont naħseb jekk għandi xi niżel il-purtiera frankament, għal diversi raġunijiet. Imma fil-frattemp mbagħad kien hemm diversi nies li jagħmlu l-argument u kienu perswasivi li l-Partit Laburista u l-pajjiż għandu bżonn ta' kif ngħidu bl-Ingliż all hands on deck bħalissa. Ġifieri li dawk kollha li jistgħu jimmobilizzaw ruhom fil-livell tal-Parlament Ewropew, fil-livell ta' kampanji elettorali, ħalli jagħtu appoġġ lill-Partit Laburista ma fuq kollox lil Malta kienet xi ħaġa meħtieġa. U perswadewni fis-sens li kif nafu il-Parlament Ewropew qed jintuża minn ċerti fazzjonijiet politiċi f'pajjiżna b'mod li qed jagħmel dannu lill-isem Malta u lir-reputazzjoni ta' Malta u qed jagħmlu dan b'mod insidjuż kostanti. Allura għandna bżonn li inħarsu lil nfusna u lil pajjiżna minn din ħaġa bit-talenti kollha, bl-esperjenza kollha u b'riżorsi kollha tagħna. U allura nemmen li għandha ssir il-ħaġa. Ukoll hemm bżonn li f'dak li għandu x'jaqsam mal-politika Ewropea, il-vuċi tagħna tkun waħda qawwija li hemm bżonn li l-Ewropa terġa' takkwista l-kuxjenza soċjali tagħha. Illi ħama ngħidx tilfet, imma li tnaqqiet u tnaqset bil-kbir fl-aħħar snin. U da ġejt perswas mbagħad li iva nerġa' nisottometti l-kandidatura tiegħi dil-kampanja, se tkun l-aħħar kampanja tiegħi. U bdiet intendent mbagħad xi deċidejt ftit tard fuq il-ħaġa, ċerti riżorsi speċjalment li jkollhom bżonn f'kampanja bħal dawk tas-social media qiegħed ftit minn taħt allura nagħmel minn kollox issa biex nuża r-riżorsi kollha disponibbli biex ħalli wassal il-messaġġ tal-Partit Laburista bil-kbir bil-qawwi kif dejjem għamilt. Issa waħda mill-affarijiet li huma biżarri il-ħaġa. Li l-mod kif jimxew id-deputati nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew resqu lil pajjiżna li dit tip ta' osservazzjoni. Ġifieri ikunu loġiċi it-tlieta li huma ma dak li jagħmlu f'dan il-Parlament Ewropew għandhom jaqblu ma' Giegold. Għax dik hija l-linja li ħadu hija linja kompletament fl-Unjoni Internazzjonali. Sa Giegold għandu dritt jgħid li jrid fuq pajjiżi ieħor, stramba kif ma jitkellimx fl-istess mod fuq il-Ġermanja mbagħad. Imma il-punt huwa da illi aħna qegħdin hemm biex ċerti affarijiet li jkunu qed isiru kontra l-interess ta' pajjiżna ma ħadhomx isiru. Mhux inwadbu l-ħadd fuq in-nar u mbagħad ngħidu ma naqblux ma' Giegold kemm Nikolli ngħidlek jien li mhux kulħadd jaqbel miegħi fuq il-ħaġa, ma li hija l-aktar sfida kbira hija li jkun hemm konverġenza. Ġifieri ma jibqax ikun hemm varjazzjoni dejjem tikber bej pereżempju n-nord tal-Ewropa u s-sud tal-Ewropa u l-vant tal-Ewropa. Kemm fil-livell ta' kif isiru ċerti deċiżjonijiet fis-suq komuni u kemm fuq il-livell ta' kif isiru deċiżjonijiet fiż-żona tal-Ewro. Allura qed jikber ċertu ammont ta' diviżjoni illi sal-lum għadha mhux qed tiġi ffaċċjata b'mod illi jikkonvinċi. Allora għandek minnaħa sforzi biex ikun hemm aktar integrazzjoni, ikun hemm aktar deċiżjoni ċentrali, pereżempju fiż-żona tal-Ewro. U mhux qed ikun hemm qbil ma' dawn it-tip ta' soluzzjonijiet għax il-pajjiżi qed jiddefendu l-interessi tagħhom f'sitwazzjoni fejn qisu li d-diverġenzi qed jikbru. Allura naħseb li se tkun kruċjali li fil-5 snin li ġejjin il-Parlament Ewropew jipprova jipproponi lilu nnifsu bħala għodda fl-Unjoni Ewropea li qed taħdem għal konverġenza biex ikun hemm aktar rubija bejn dawn il-partit tal-Ewropa li jisom qed jinfirdu minn xulxin. Mhux jinfirdu biss b'mod politiku, imma anke b'mod ta' kondizzjonijiet soċjali. Pereżempju kondizzjonijiet soċjali ta' ċerti setturi ta' pajjiżi dejjem sejrin tajjeb u l-kondizzjonijiet soċjali ta' partijiet oħra ħalla forsi mhux sejrin ħażin, imma mhux qed jilaħqu magħhom. Dik qed toħloq problemi. Bad naraw għaliex ċerti affarijiet li huma kruċjali għalina, pereżempju l-immigrazzjoni. Hija problema kbira fl-Ewropa u mhux qed tinstab formula ta' politika Ewropea waħda ta' kif din l-isfida tiġi affaċċjata. Turija oħra ta' diverġenzi kbar li jeżistu bil-qasam. U bad hemm ukoll il-fatt li ħafna nies qed iħossuhom żvantaġġjati. Il-mod kif tmexxa problemi ta' żona tal-Ewro pereżempju, u anke l-Unjoni Ewropea, waslet biex il-prekarjat jikber. L-għażla kruċjali fl-elezzjoni Ewropea hija għax tip ta' rappreżentanti jridu fil-Maltin u l-Awċin f'ħdan l-istituzzjonijiet Ewropej.
jekk għandniex nibatu nies li jkollhom mhux l-interess nazzjonali li nkollu f'moħħhom, ma kif ċara dal-aħħar snin, dispiċini kolli ngħidex, ma stennejx qatt ikollu ngħidel. Li fil-mod kif iġibu ruhom li lin mill-interess nazzjonali jkollhom ishom interess li l-isem ta' Malta, reputazzjoni ta' pajjiżna, jaħamġuh jimminaw b'mod li mhux aċċettabbli. Reġanet, nikkritikaw, m'għandix problemi, għaddejt ħafna ma' ħajjeti politika dejn kritika lill-gvern tal-ġurnata. Ma qatt ma morna barra u b'xi mod jew ieħor ippruvajna inħammġu l-isem tal-pajjiż għax dak tkun qed tħammeġ l-isem ta' kull Malti kull Awġi qed taffettwa l-interessi nazzjonali. U naħseb din hija allura l-aqwa għażla illi se jkun hemm elezzjoni ta' x'tip ta' rappreżentanti jixtiequ li jirrappreżentaw fl-istituzzjoni Ewropej il-Maltin u l-Awġin. Għandi fiduċja li ħafna u ħafna nies ta' kull kulur waslu l-konklużjoni tagħhom illi hemm bżonn li tibdil ħaġa nkunu ta' bil-ħaq attenti illi rappreżentanti tagħna jkunu qegħdin hemm għal-Maltin u l-Awġin kollha.